sew, jekk ir-raħħal ġablek ħalib ta' 60 baqra, minnhom permezz ta' dan l-14 sekonda test tista' tieħu inti analiżi jekk hemm xi problema f'xi baqra minnhom. Aħna eżatt, aħna nkunu nafu li hemm problema. Hemm problema. Issa mbagħad ir-raħħal li jagħmel iġib kampjun ta' kull baqra. Għax inti tinsiex hawnhekk aħna għandna taħlita tal-baqar kollha. Ta' 60 baqra, ekku. Mela ġib il-kampjun meta aħna nċemplu li ngħidu li hemm xi problema jew ġejja problema fuq il-merħla tiegħu, iġib il-kampjun tal-baqar individwali, nerġu ngħadduhom il-ġodda l-istrument kif qed jekk jiġifieri ftit sekondi għandu bżonn jieħu anke 60 baqra kemm bil-ngħidlek jagħmelhomlok u dan jiddentifika issa li mill-baqra jew baqar li għandu problema fuqhom. U mbagħad ovvjament iġib il-veterinarju ħalli isolvilu l-problema xi tkun il-problema. Mela f'dan il-laboratorju mhux biss inserħu moħħna li l-ħalib huwa ta' kwalità tajba iżda anke huwa mezz ta' kif ir-raħħal qiegħed janalizza l-problema fil-baqra. Il-baqra mhux bħalna tajt qajma jew għandi uġie. U jkun jaf permezz tal-istrument illum dawn illum għandna xi 10 snin issa. Permezz tal-istrumenti tejjibna s-saħħa medika fil-merħla Maltija bosta drabi. Għax kif qed ngħidlek il-problema qed naqbduha kif għadha qed timbet, għadha ma splodiċ ħa ngħidu hekk. Qabel ma kellna dawn l-istrumenti, ir-raħħal kien jinduna xi sijara baqra marditlu. Illum qed nindunaw qabel ma jkun hemm l-ewwel sintomi li ngħidu clinical mastitis, ġifieri il-mastitis hija l-marda fid-drieħ tal-baqra, right? Qabel ma jkollok il-clinical mastitis li qed tara b'għajnejk, ġifieri viżwalment. Tara l-nefħa pereżempju. Nefħa jew inflammazzjoni. Illum dal-istrument qed jaqbada qabel ma naslu f'dak l-istadju, stadju avvanzat. Qed tgħid li ħajaqbada qabel ma tasal f'dak l-istadju għaliex il-baqra qabel ma tibda tiżviluppa dik il-marda diġà qed tolli il-white blood cells tagħha. Il-white blood cells jibdew jolgħu immedjatament kif jidħol dak li ngħidu l-invader, invading gene, mikrobu li ħajekkaġuna l-mart. Da qed jaqbada immedjatament kif daħal dak il-mikrobu, għadu ma bidix jimmultiplika u ġifieri qed nabduha fil-bidunet tagħha. Tajjeb, mela din il-magna rajna is-somatic cell count u anke l-kontenut ta' karbohidrati, proteini u xaħmiet. U għandna magna oħra faċċata tagħna. Magna oħra hawnhekk fejn dal-istrument li jismu Vactoscan li jagħmel huwa li jieħu sample tal-ħalib idaħlu ġo fih u jitfa' daj li il-mikrobi jiġu miżbuqa jħajdu dan id-daj. U mbagħad jgħaddihom mikrobu għax jgħaddihom il-ġo kappillari ħafna u ikun hemm laser beam darba mhux dawl abjad bħalma kien hemmhekk. Dan huwa laser beam, ġifieri laser kif jorqod mikrobu li huwa kulurit dan id-daj speċjali jiflorexxi u dak il-pals ta' daw il-mikroskop jgħoddu bħala pals. U għalhekk kull pals qed jgħoddu bħala mikrobu. Jgħaddi volum stabbilit minnu u kun jista' jgħidlek mbagħad at the end of the run ġifieri kemm kien hemm mikrobi f'dak il-ħalib. U bekk aħna jkollna idea tal-livell ta' mikrobi li qed idaħħlu nar-raħħala. Tajjeb, mela dorna bej wieħed u ieħor dan il-laboratorju minn hawnhekk issa ħammorru ġo laboratorju ieħor biex niltaqgħu ma' xjentist ieħor, niltaqgħu ma' Walid. Insellimlek Walid, aktar kmieni ma' Sur Anastażi bdejt nitkellem fuq il-mart fil-baqar u bdejna naraw ċertu makkinarju illi jista' jindika jekk ikunx se jkun hemm marda ġo baqra. Issa fl-eventwalità li forsi dawk il-magni ta' ġo laboratorju li ħor jindikaw illi jista' jkun hemm xi mikrobu fil-baqra. Hawnhekk intom x'tib ta' eżamijiet tagħmlu biex forsi tanalizzaw li mu dak il-mikrobu? Mela jiena ħankompli fejn ħalla s-Sur Anastażi propja fuq dak il-cell counter illi jgħod il-white blood cells illi huma somatic cells illi daw imorru fis-sider tal-baqra bħala risposta għal xi injury. Ġeneralment ħafna drabi jkun mikrobu. Sewwa. Aħna nofru dan is-servizz lir-raħħala biex ingħinuhom jaraw x'tip ta' mikrobu qed jikkawża l-mastitis li tagħmel il-ħalib inferjur apparti ġifieri li tagħmel ħsara lill-baqra. Sewwa,
U ngħinhom ukoll biex jidentifikaw x'tip ta' mediċina jridu jużaw. Jiġifieri nippruvaw nagħmlu minn kollox biex din il-baqra nsalvawha fejn nistgħu nsalvawha u fejn ma nistgħux. Sfortunatament inkollu joqtolha. U x'inhu l-proċess? Mela, dan il-proċess niċċekkjaw għal mastitis sewwa. Għandna 4 tipi ta' Eigers differenti li ikabru ħanajdulhom 4 familji kbar ta' mikrobi. Kull tip ta' Eiger huwa selective għal dak it-tip ta' mikrobu, ġifieri ħajkabbar lilu u jħalli l-komplement barra. Selective. Selective, eżatt. Huwa selective u enriched. Issa l-iktar żewġ mikrobi li jakkużaw il-mastitis huma l-Streptococcus li huwa famuż ħafna ġifieri u anke jikkawża l-mard fil-bnedmin u l-Staphylococcus. L-Staphylococcus aureus. Li huwa daqsxejn antipatiku, ġifieri ħafna drabi għax dan il-mikrobu jaf jiżgiċċa u jistaħbi ġoġġa tissues, allura meta naraw li l-baqra mhux qed tiġi nirrikkomandawlu biex joqtolha. Barra daw iż-żewġ mikrobi maġġuri ħanajdilhom jiena, ovvjament hemm spektrum kbir ġifieri ta' x'jista' jikkawża l-mastitis. Għalhekk aħna nagħmlu daw it-testi hawnhekk u nibqgħu niffollowjaw sakemm insibu x'inhu dan il-mikrobu u mbagħad nippruvaw antibiotiċi fuq il-mikrobu daw format ta' disks, carton disk impregnated l-antibiotics, mxarbin ġifieri antibiotics differenti. Ma nafx il-kamera tistax tiġbed attara dal-inhibition zone, per eżempju, da jfisser li ma kiberx il-mikrobu. Din iż-żona clear. Ifisser li ma kiberx il-mikrobu, ġifieri l-antibiotics qiegħed jaħdem. Issa dana mhux ġifieri billi tara li ma kibirx u ħatajt ora tistaqtija dan il-penicillin per eżempju jew tetracycline. Dan nimxu fuq standards internazzjonali noqogħdu nkejlu kemm di żona inhibition zone sewwa u noħorġu s-sensitivity fuq dik it-tabella. Komma xi tqablu. Eżatt, ikunna ma xi nqablu. U kif għatlek l-ewwel apparti l-Staphylococcus u l-Streptococcus jista' wieħed mill-mikrobi mqarbin ħafna ħanajdlu li coli per eżempju. Escherichia coli. Jikkawża mastitis u mastitis daqsxejn kera fil-baqar. Hemm l-Pseudomonas mikrobu ieħor daqsxejn ukoll antipatiku. Apparti hekk hemm l-Klebsiella, hemm l-Enterococci u apparti l-mikrobi l-bakterja ġifieri hemm anke l-yeast. Il-ħmira. Il-ħmira wkoll tista' tikkawża tip ta' mastitis illi ma tista' tagħmillu xejn. Nirringrazzjak ta' din l-informazzjoni Walid, verament interessanti li nkunu nafu x'jiġri u x'testijiet isiru fuq il-prodotti tal-ħalib u minn hawnhekk ħanifqu ftit biex imorru naraw dan is-servizz li se jagħtina informazzjoni dwar minn xi x'inhu magħmul il-ħalib.